Il-Knisja Arċipretali ta' San Filep f'Ħażebbuġ kienet maħnuqa bin-nies biex ingħatat l-aħħar tislima lil Joe Attart, magħruf bħala l-Ġermaniż. Attart tilef ħajtu fl-omor ta' 58 sena, ħdax il-jum wara li kien involut fl-inċident fil-Kamra tan-Nar ta' San Giuseppe li seħħ fis-26 ta' Jannar li għadda. It-tabut ta' Attart twassal fil-Knisja Arċipretali ta' Ħażebbuġ, akkumpanjat b'korteo immexxi mill-band ta' Deroan. Flomelija, iċ-ċelebrant fisser kif it-telfa u l-firda li ġġib magħha qatt mhu faċli. Stqar li n-nikat tal-ħajja huwa qar minn terremot għax jeżżizna aktar. Tenna biex quddiem dan, il-bniedem għandu jagħmel il-kuraġġ u ma jaqta' għall-buqgħat quddiem id-diffikultajiet tal-ħajja. Iċ-ċelebrant qal li ġew ġabhom fil-Knisja Arċipretali sabiex jgħidilhom biex iħobbu lil Alla u ma jfittxuhx biss meta jkollhom bżonnu. Iċ-ċelebrant iddeskriva lil Joe bħala artist u persuna entużjast li minnu rridu nieħdu eżempju. L-iż-żgħażagħ Giuseppe jinfakkarhom biex jitgħallmu mill-pariri li kien jagħtihom. Wara li ntemmet il-qudiesa, it-tabut ittieħed quddiem il-każin tal-banda ta' San Giuseppe fejn intlaqa minn ċabċib u tfih ta' fjuri. Il-korteo għadda wkoll minn quddiem il-każin ta' San Filep fejn hemm ukoll ingħata tislima mistħoqqa. Bosta membri minn diversi kumitati madwar Malta kienu wkoll preżenti biex taw l-aħħar tislima lil Joe Attart. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.